L-erba filgħaxija l-Fondazzjoni tal-Konkatidral ta' San Ġwann inawgurat ir-restawr estensiv tal-oratorju u l-ftuħ tal-Caravaggio Wing fil-Konkatidral ta' San Ġwann il-Belt Valletta. Din l-inawgurazzjoni ġiet ippreżentata mill-Arċisqof Charles J. Xikluna u l-President tal-Fondazzjoni Monsignur Emanuela Ġus. Il-President tal-Fondazzjoni qal li f'Awwissu tal-2020 il-Kunsill tal-Fondazzjoni beda jaħdem fuq proġett ambizzjuż biex jirrestawra u jikkonserva l-oratorju u d-dekorazzjoni barokka tiegħu. Is-soffittu l-pitturi tal-ġnub kif ukoll iż-żewġ kwadri li jinsabu ma' ġenb il-pittura tal-Caravaggio, il-qtuħ ir-ras ta' San Ġwann. Il-proġett ambizzjuż tar-restawr tal-oratorju jikkonsisti fi skultura ndurata fil-ġebla tal-arkata u s-saqaf kif ukoll il-pitturi li jinstabu fl-istess arkata. Xogħlijiet maħduma bit-teknika biż-żeba taż-żejt fuq il-ġebla, dawn jirrappreżentaw ix-xeni tal-agonija ta' Kristu fil-ġnien tal-Ġetsemani u Kristu marbut mal-kolonna. Cynthia De Giorgio l-kap eżekuttiv u l-kuratriċi rrimarkat li din l-okkażjoni hija waħda storika u sinifikattiva. Dan għaliex 13 il-pittura ta' Mattia Preti ġew irrestawrati flimkien mal-induratura tas-saqaf tal-injam. Il-pittura ta' Caravaggio il-ħtuħ ir-ras ta' San Ġwann il-Battista ġiet imdewla bis-sistema ġdida ta' dawl LED li se telimina ħsarati kkawżati misħana u l-UV li qabel GMS bid-dawl magħmul bil-halogen. De Giorgio saħqet ukoll il-pittura ta' San Ġilormu jikteb ġiet mogħtija l-ispazju li jixirqilha kif xi darba kienet iżżejjen il-ħitan tal-palazz ta' Fra Ippolito Malaspina. Iżda wara mewtu fl-1624 u ħalla din il-pittura lil Kappella tal-Italja fejn issa se tkun eżebita fil-Caravaggio Wing. Hija sostniet li dan huwa tiġdid tal-patrimonju kulturali tal-Ordni ta' San Ġwann.